Sabiex jintoġob mal-kostitwenti tas-Sid Distrett, il-Ministru Silvio Xkempri għażel li jirkeb il-karru tal-Kunsill sabiex fil-jiem li ġejjin iħabbar proġett fil-lokalità tas-Siġġiewi. Uffiċjalment il-proġett tal-Education Family Park Simulation Playing Field fis-Siġġiewi ġie propostu mħejji fl-2019 mill-Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi. Dan il-park se jkun l-ewwel proġett ta' dan it-tip f'Malta għaliex se joffri opportunità ta' innovazzjoni permezz ta' road simulation sabiex it-tfal ikunu jistgħu jitħarġu b'mod prattiku fis-sinjali tat-toroq u dawk pedonali. Fl-istess waqt ikunu jistgħu jgawdu spazju kreattiv permezz ta' ambjent mammar minn teknoloġija innovattiva. Iżda wara ħidma kontinwa u ma taqta' xejn mill-Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi, il-Ministru Silvio Xkempri se jaqta' żigarella sabiex jieħu l-mertu kollu. Dwar dan tkellimna mal-Minority Leader Alessia Bsajla Zammit. Dan il-park hawnhekk fi triq Salvo Borċ Olivier kien propjament ġie minn idea li kien tani resident meta jiena kont sindku tas-Siġġiewi sal-2017. Fil-fatt l-applikazzjoni mal-Planning Authority kienet saret f'April tal-2017 meta kienet hemm amministrazzjoni tal-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi. Tikkummenta ma' Net News il-Kunsilliera Francine Farrugia. Din l-inizjattiva dejjem kienet kemm ta' viżjoni għax kienet ħidma ta' sentejn wara diversi focus groups li saru wkoll flimkien ma' residenti, iżda wkoll idea li anki min-naħa tal-Partit Nazzjonalista dejjem appoġġjaw u l-lum il-ġurnata min-naħa l-oħra din naraw kif anki Partiti Laburista jippruvaw jikkupjaw l-idea u jgħidu li jagħmluha huma. Ħadna wkoll il-kummenti tal-Kunsillier Julian Borċ. Dan huwa proġett maħsub u miktub minn Kunsilliera Nazzjonalisti li sfortunatament ġie maħtuf mill-Gvern u ma tħallix f'idejn ir-residenti. Dan huwa l-ewwel ukoll tant tax-xorta tiegħu lokalment, di l-ewwel Road Simulation Project li sfortunatament għada il-Ministru oġbu jagħmel PR exercise tal-launching ta' dan il-ġnien, laqas biss jeżisti dan il-ġnien qed biss fuq karta, imma ftit ġranet qabel l-elezzjoni ser ikun qed jagħmel dan il-launching tiegħu u allura aħna diżappuntati b'dan l-aġir tal-Ministru ovvjament tal-Kunsill Laburista fis-Siġġiewi. Desiree Grek, Net News.